Johan Vella għadu fl-ITU jiselet għal-ħajtu wara l-feriti gravi li sofra f'rasu u f'wiċċu. Dan wara l-ġimgħa filgħodu John Agius ta' 74 sena u ħuħ ta' 68 sena kellhom xi jgħidu ma' ħaddiema li kienu qed jaħdmu f'sit ta' kostruzzjoni bis-swit ir-residenza tagħhom fejn l-ewwel Agius allegatament kebsilhom in-nar taħtom bħalma xedu filmati li daru mal-midja soċjali u sekwentament spara żewġ tiri lejn il-pulizija li waslu fil-post. 24 siegħa wara il-każ li ħasat pajjiż Net News jinsab hawnhekk quddiem ir-residenza f'Taġorni fejn kif tistgħu taraw wara hawn il-preżenza tal-pulizija u fir-residenza għadhom kemm daħlu wkoll l-esperti tal-qorti illi qed jgħinu fl-inkjesta maġisterjali esperti u investigaturi illi qed ikomplu jaraw u jelevaw evidenza ta' x'wassal għal dan kollu. Xhieda li tkellmu mal-midja lokali spjegaw li raw li l-ħul akkużati murim la tank petrol mill-pompa li hemm fl-akwata iżda saħqu li qatt ma basru b'dak li kien se jseħħ. Il-ġimgħa fil-għaxija, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffan dirizza Crime Conference fejn spjega illi l-Pulizija rċevit telefonata dwar nirien illi allegatament kebsu apposta għal ħabta tal-11-20 u spjega illi l-Pulizija arrestat raġel ta' 68 sena li ħarab mill-post u li sekwentament kien konfermati li jiġi ħu l-aggressur John Agius magħruf bħala Johnny tal-Alqa. Il-Kummissarju tenna illi l-Pulizija lemħu lil Agius f'kamra fir-residenza identifikaw ruhom iżda ma tax każhom u stedinhom jidħlu għalih biex jekk iridu jarrestawh u hemm spara l-ewwel tir. Żewġ membri mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit li kienu fuq il-post għamlu tentattiv sabiex jidħlu minn bib li kien imsakkar biftit firdi ferru. Iżda mal-moment li rifsu l-adba, is-suspettat it-tieni wieħed allura allegatament spara tir fid-direzzjoni tal-Pulizija wieħed mill-uffiċjali jintlaqat ħafif minn xi ċomp. Il-Kummissarju spjega li waqt li nqabdu l-Pulizija fir-residenza ġew imsejħa membri tal-SIU u wara li għamlu 20 minuta bit-tentattivi biex jikkonvinċu li raġel joħroġ reġgħu provaw jidħlu, partikolarment biex isalvaw lil kollegi li kienu maqbuda ġewwa. Hawnhekk spara tir ieħor, it-tir illi darab serjament lill-uffiċjal tal-Pulizija. F'dak il-moment l-allegat aggressur reġa' spara tir ieħor minn ġotieqa fid-direzzjoni ta' dawn l-uffiċjali bil-konsegwenza li laqat wieħed mill-uffiċjali tal-SIU f'wiċċu u fil-parti tal-għan. Il-Kummissarju Gaffa spjega li b'kollox Agius allegatament spara żewġ tiri ta' center fil-waqt li l-Pulizija sparaw 12. L-aggressur spara żewġ tiri ta' arma tan-nar suspettat li kienu tiri ta' center tal-kaċċa. Tiri li laqtu sansitra residenzi ġirien tiri li ħasdu lil dawk kollha preżenti b'xena li ġiet deskritta bħal tal-Cowboys. Il-Kummissarju tal-Pulizija spjega li l-mottiv jidher li kien ibbażat propju fuq sit ta' kostruzzjoni li hemm bis-swit ir-residenza tiegħu. Ma jirriżultax li fil-passat kellu xilef jifreħ mal-ġustizzja u allura mhuwiex ma kienx meqjus bħala persuna ta' interess. Il-mottiv jidher li huwa marbut mal-binja li hemm bis-swit il-proprjetà taż-żewġ aggressuri, jidher li dinha kienet tifforma l-inbniet parti ta' sit li kien jappartjeni lill-istess familja lil xi membru ieħor tal-familja li imbjat donna u allura rajna li anka fl-aħħar snin kien hemm anke xi rapporti fejn it-tieni persuna arrestata għamel rapporti li ta' pretended rights għaliex kienu qed isiru dawn it-tip ta' xogħlijiet fuq l-istess sit ta' kostruzzjoni. Għad-differenza tal-ġimgħa 24 siegħa wara f'Taġorni hawn il-kalma. L-esperti u tim forensiku għaddejjin bil-ħidma tagħhom fir-residenza ta' John Agius. Francesco Catania, għal Net News.